Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal tul is-snin il-Gvern indirizza wħud mill-akbar sfidi li qatt taffaċċja l-pajjiż. F'diskors matul attività politika f'Santa Luċija, Dr. Abela elenka numru ta' miżuri li ħal-Gvern u fost oħrajn semma l-għajnuniet tal-Gvern fl-qel tal-pandemija. Dr. Abela fakkar il-konsegwenzi tal-pandemija li kienu fost oħrajn nuqqas fil-manifattura u fl-istess waqt domanda li baqgħet li kienet qal li dan wassal biex il-prezzijiet ukoll bdew tilgħin u apparti il-pandemija faqgħu wkoll numru ta' gwerer li raw żieda fil-prezzijiet taż-żejt, tal-gass u tal-ikel. F'dan il-kuntest qal li b'kuntrast tal-politika tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi li rimarka li kien ivvota bil-qalb biex jolla l-prezzijiet tad-dawl, il-Gvern qed iħallas sussidji għall-enerġija minflok jolli l-prezzijiet tad-dawl. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista għadu jemmen dak li kien jemmen qabel l-2013 għax qal li għadu jaħseb li huwa infallibbli. U akkuża lil kap tal-Oppożizzjoni illi attakka s-sostenibilità ta' sussidji sempliċiment għax istituzzjoni barranija esprimit din il-fema. Dr. Abela qal li l-Gvern qed qassam konti tad-dawl li huma 25% inqas mill-2013 fil-waqt li fl-Unjoni Ewropea għolew b'40%. L-istess qal li ġara bil-fuel bil-Prim Ministru jgħid li Malta huwa l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn in-nies qed iħallsu inqas milli kienu jħallsu fl-2013. Kif dan raħas 18 il-ċenteżmu. Tkellem ukoll dwar l-iskema ta' stabilità fil-prezzijiet tal-ikel u li l-Oppożizzjoni qal li kienet iddeskrivit bħala perikoluża. Huwa qal jekk il-Partit Nazzjonalista qed jaħseb li se jwaqqaf lill-Gvern milli jibgħat l-għajnuna u jwettaq il-miżuri mħabbra fil-budget sejjer żbaljat. Huwa indika li fit-tmiem il-ġimgħa se jibdew jitqasmu t-tieni set ta' ċekkijiet tal-mekkaniżmu addizzjonali għall-għoli tal-ħajja li jingħata b'mod separat mill-kola u minnu mistennija jibbenefikaw 194,000 persuna. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru mexxej Laburista qal li fit-8 ta' Ġunju l-għażla hija bejn min ħsibu biss f'Mappa Blu u min iħobb lil Malta u qed jaħdem għall Ewropa li tkun tal-poplu u mhux tal-ftit.